Pajjiżi li kienu xettiċi dwar il-pjan tal-immigrazzjoni propost mill-Kummissjoni Ewropea bidlu xi ftit l-attitudni tagħhom u jidher li qed jibdew jemmnu aktar f'dan il-pjan. Osserva dan il-Ministru għall-Intern Carmelo Abela wara l-laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri tal-Intern fl-Unjoni Ewropea. Ma ngħidx bidlu d-diska, imma kienu pjuttost l-attitudni kienet pjuttost differenti. Għall-inqas ma kienx fit-ton u fil-livell ta' ċertu dikjarazzjonijiet li smajna qabel tħanna għall-laqgħa ta' dan il-Kunsill. Allura wieħed jinnota b'mod pożittiv allura li kien hemm qisu jekk mhux bidla 100% imma l-attitudni diġà anke d-diskors użat huwa daqsxejn waħda diġà differenti. Ftit sigħat qabel ma bdew id-diskussjonijiet, il-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi qal li mingħajr qbil dwar dan il-pjan l-Italja tista' tadotta pjan ieħor li jaf iweġġa l-Unjoni Ewropea. Renzi kien jibes fi kliemu fejn saħansitra qal li ma jeskludix jagħti viżas temporanji lill-immigranti li jaslu l-Italja. Wieħed jinnota li t-Taljani ovvjament ma ġewx bil-ton ta' diskors fid-dibattitu li kien hemm dak id-dikjarazzjonijiet qawwija anke mill-Prim Ministru Taljan stess. Naturalment anki dan jirrifletti l-attitudni ta' disponibilità mill-pajjiżi l-oħra. Dan il-Kunsill tlaqa' bitħejjija l-Kunsill Ewropew li se jkun qed jitlaqa' il-ġimgħa d-dieħla. Hemm il-mexxejja mistennija jiddiskutu l-pjan tal-Kummissjoni Ewropea u hekk jibda joħroġ aktar ċar kemm dan il-pjan se jitwettaq fir-realtà.